F'Madrid, f'laqa bejn mexxejja Soċjalisti Ewropej, il-Prim Ministru Franċiż iddikjara li s-sitwazzjoni fil-Libja hija ta' tħassib għall-Ewropa kollha. Preżenti għal dik il-laqa kien hemm il-Prim Ministru Malti, Joseph Muscat. Il-ħadd filgħodu fuq One Radio esprima sodisfazzjoni li s-sitwazzjoni fil-Libja issa qed tittieħed bis-serjetà minn mexxejja Ewropej. Punt li Malta insistit ħafna dwaru. Inkoraġġanti wkoll kienet il-laqgħa tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda. Kieku sodisfazzjon fis-sens tgħid tisma' mela l-Libja fl-aħħar bdiet tkun fuq l-aġenda. Dil-ġimgħa kien hemm laqgħa tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda li ġew avvanz sħiħ u kbir. Hija ċar li l-komunità internazzjonali fl-aħħar bdiet tinduna li hemm problema fil-Libja. Il-Prim Ministru Malti jemmen li wieħed dejjem għandu jwitti triq biex is-soluzzjoni tinstab grazzi għal proċess diplomatiku. Kien hemm il-mibgħut ta' ġnus Magħquda, Leon li qal isma' jieqiet il-laqgħa lil dawn in-nies, nafx qiegħed jiġri tuni ftit iktar ħin għax naħseb nista' nasal. La darba l-iktar bniedem li qiegħed involut fin-negozjati jtolbok aktar ħin inti ma tistax ma tijolux. Għax nkunu qegħdin fil-fema tiegħi noqsu mill-obbligu li nippruvaw li tinstab soluzzjoni diplomatika. Il-Prim Ministru insista li intervent internazzjonali għandu jkun mitlub minn gvern ta' għaqda nazzjonali u għandha tkun il-Libja stess li tiddetermina x'għandha bżonn. Iżda jekk l-isforzi diplomatiċi favur l-għaqda fil-Libja ma jwaslu għal-imkien, il-komunità internazzjonali ma tistax tiqpa ma tagħmel xejn. Il-Prim Ministru saħaq li Malta qed tieħu prekawzjonijiet, iżda mhux għax għandha xi informazzjoni ta' theddid imminenti. Filwaqt li m'hemmx lok għal fanatiżmu, jeħtieġ li l-pajjiż ikun viġilanti. Fakkar li l-ekonomija u x-xogħol sejrin tajjeb f'pajjiżna u jeħtieġ li r-rapportaġġ dwar dak li qed jiġri fil-Libja ma jallarmax għal xejn b'xejn.